il-parti mhijiex il-parti favorita ta' kulħadd. Anki jien forsi meta kont għadna eżar. Din hija l-parti tal-Hxejjex, mal-vegetables. Vegetables hemm ħafna u wieħed m'għandux jilimita lilu nnifsu li jgħid le ma jogħġobnix jekk forsi ma jogħġbux il-brokkoli. Hemm ħafna affarijiet oħra, għandek pereżempju affarijiet bħal bżar, għandek affarijiet bħal kaboċċi, huma affarijiet li huma tajbin u anke stess mingħajr ma taf tikollhom għalik il-tiegħek kuljum. Il-vegetables huma importanti ħafna għaliex iżumuna mimlijin. Jgħinu s-sistema diġestiva tagħna. F'kliem oħrajn ma tħossokx bla enerġija u jistek bla saħħa u apparti minn hekk għandhom ħafna nutrijenti li għandna bżonnhom aħna għaliex aħna fl-aħħar mill-aħħar aħna tleti. Apparti barra minn hekk, vegetables jiddependi ħafna wkoll inti x'jogħġbok u xi tħobb tuża. Il-vegetables huma ingredient ideali ħafna għaliex fih ftit kaloriji u bih tista' timla ħafna l-ikel. Pereżempju ħad tagħmel repp bit-tiġiġ u bit-tuna, ftaq xejn ħaża, xejn bassada, xejn ta' dam. Ħatagħti iktar toma, ħatagħti iktar anki x'intikol, ħatiħu iktar pleċir tikol, u apparti minn hekk ħatkun iktar healthy, ħatiħu iktar nutrijenti, ħatintera iktar, ħajdun iktar jaqbdik il-ġuħ, fl-aħħar mill-aħħar ħajamillek il-ħajja tiegħek biex tkun iktar healthy ħafna iktar faċli. Idea ta' x'tista' tagħmel huwa qatta l-basal, għalli ftit, żid il-piżelli, żid it-tewm, tista' anke forsi kif trid żid il-qarabali għall-volum jekk ma jogħġbokx mhix problema, żid daqsxejn kari, ftit żejra mint u għaffeċ kollox flimkien. Li bqalek hija xi ħaġa vera simili bħal-mili ta' ġol pestizzi. U bħala Maltin, aħna nafu li l-mili tal-pestizzi huwa tajjeb, allura awtomatikament int tista' tagħmel xi ħaġa mal-platt tiegħek kontorn li hija tajba, li toġbok u fl-aħħar mill-aħħar hija healthy. Idea oħra ta' x'tista' ssajjar hija pereżempju bżar, basal, kif trid qarabali u tewm, titfew ġottoġon, tqallih ftit, titfarda xi Worcestershire sauce. Importanti kat tqalli idealment żejt minimament jew kella il-1 calorie spray u servi. Huwa tajjeb, huwa nutrijenti, huwa faċli. Ħaħallilkom ukoll link ta' iktar informazzjoni tal-Healthy Plate li huwa il-guidelines standard li aħna Malta nistgħu nimxu fuqu għan-nutrizzjon tagħna. Bħal dejjem kif tkunx mistoqsijiet, kummentaw nisfel jew bagħtu lili. Saħħa!